Ftit tal-ħin biss wara li Pasquale ċefaj ta' daqqiet tamus lil-Joseph Portelli u lill-avukat tiegħu Kevin Mompalao, l-avukati prattikanti fil-Qorti Ghawdex ingħaqdu biex jagħmlu pressjoni fuq l-awtoritajiet bil-għan li jiddaħħal apparat tas-sigurta fil-bini tal-Qorti. Mal-lista ta' 11 l-avukat żdiedu tlieta oħra, il-kol jisqu li għandha tiddaħħal metal detector kif ukoll uffiċjali inkarigati biex jipprovdu sigurtà. Wieħed minn dawn l-14 l-avukat huwa l-avukat Grazio Mercieca, illi ma' One News qal li l-każ tal-erba' filghodu ma kienx każ izolat. Kien hemm inċidenti oħrajn, pereżempju, inċident minnhom kien. Wieħed ħareġ mhux l-avukat, imbagħad żammew in-nies. Kenna il-tilta l-avukat Michael Grek, vera li ma kienx ġol qorti, imma kien minħabba li huwa avukat. Jgħid li Ghawdex m'hemmx sudizzjoni mill-qorti, jiġifieri rispett lejn l-awtorità tal-qorti. Ghawdex ma teżistix sudizzjoni mill-qorti. Jiena meta l-bieraħ kombinazzjoni l-qorti Malta kont. Kont qudiem il-Maġistrat Francesco De Pasquale, seduta ordnata bil-ħin kulħadd jitkellem kif għandu jitkellem mingħajr stolbi ta' xejn. Ghawdex sfortunatament il-qorti mhijiex hekk. Il-qorti jislu n-nies b'ċerta arja u lill-Maġistrat laqas biss jikkalkulaw. Din hija ġejja snin dil-biċċa tax-xogħol. Mistoqsi dwar x'tip ta' azzjoni ser tittieħed bil-għan li ssir il-pressjoni meħtieġa, l-avukat Merċi għawieġeb hekk. Aħna biħsiebna nibbojkottjaw is-seduti tal-qorti, jiġifieri ma natendux għas-seduti tal-qorti sakemm tiddaħħal sistema ta' sigurtà. Dan l-istazzjon tkellem ukoll ma' l-avukat Alfred Grek dwar dak il-li ġara. Jidher ċarli kemm periklu li jibniet imħod fikkina jgħod mhux ġawla ta' qorti u jibda jagħti bis-sikkina u għall-ħares. Għal-ħares għad ġifieri sada kien hemm inċident kien ikbar u periklu, żgur periklu. L-istess sentiment kien espress mill-Kamra tal-Avukati f'Malta bis-Segretarju Ġenerali Stefan Kamilleri jgħid li l-azzjoni trid tkun waħda immedjata. Aħna nafu li fil-qorti Ghawdex hemm nuqqas kbir ta' security, kulħadd jista' jidħol ġol-bini, ġol arma jew mingħajr ma jiġi b'xi mod screened. Aħna nemmnu li hemm bżonn li jittieħdu miżuri immedjati biex isir metal detector.